xtaqt li kont momenti, kont f'relazzjoni u tħalt foħra mill-ewwel. Iktar mill-tfal, iktar ir-relazzjoni, għaliex jiena ma kellix dawk il-momenti li sifirna nisa biss. U anka fejtlu tfal, per eżempju, nsifer kemm insifer waħdi l-ħsieb, għamlu lanċis, it-tfal ma torqod qatt tranquilla. Illum il-ġurnata nafx inti tajt, imma meta kelli 20. Qatt ma dak il-feeling jiena li ħriġ ta' minn 3 ijiem ma' sħabi. U minti responsabbli għal ħadd. Le, ġifieri, ovvjament ikolli nħares lura. Nixtieq li għamilt imqarsa 20. L-għonet ma konċ imbati dik id-batija kollha anke biex illum il-ġurnata għandi d-dar tiegħi. Għax domt biex kelli d-dar tiegħi għaliex bdejt minn wara jien, bdejt bejt tfal. Għax inti meta tidħol għall-ispejjeż, xorta kelli tfal. Film ma kontx ngħidu le ma x'ħan nagħmel hekk ma nonfoqx hekk biex infaddal għad-dar. Ġifieri, looking back kieku jkolli nagħmel żmien naqra waħdi kont nagħmlu.